Il-Qorti tal-Appell Kriminali ikkonfermat sentenza ta' 8 snin ħabs fil-konfront ta' raġel ta' 48 sena wara li stupra u abbuża sesswalment minn tfajla ta' 16 sena u oħra ta' 12 sena. Il-każ seħħ f'Novembru ta' 11 sena ilu meta it-tfajla ta' 16 ġiet Malta wara li kellha xewqa kbira li tiltaqa' mal-persuna li qalula li kien missiera. Madankollu it-tfajla spiċċat stuprata u abbużata bosta drabi minnu wara li beda joħodha f'bars tisker u fl-aktar mumenti dajfa kien jabbuża minnha. Fl-appell il-missier talab li jiġi illiberat wara li allega li r-rapport lill-pulizija sar meta iddeċieda li jibgħatha lura l-Ingilterra għand omma minħabba raġunijiet ta' dixxilpina. Allega wkoll li l-prosekuzzjoni naqset milli tipprova li żewġ ibniet kienu verġni. Fid-deċiżjoni tagħha il-Qorti tal-Appell ippreseduta mill-imħallef Edwina Grima irrimarkat li r-raġel ma ressax li ċkemm prova li t-tfajla gidbet. Qalet li x-xhieda tagħha kienet imsaħħa wkoll mix-xhieda tal-minuri l-oħra li kienet xhud tal-abbuż sesswali li kien qed iseħħ mill-missier fuq bintu. Il-qorti qalet li għalkemm ir-riżulta li t-tfajla kienet kemm xejn fuq ruħha u li ma kienet tiddejjaq xejn tikkonsma volum mhux ħażin tal-alkoħol, madankollu dan ma jiġġustifikax l-emil tal-missier. Qalet li l-missier abbuża mid-djufija tagħha waqt li kienet għaddejja minn problemi fl-adolescenza u fittex il-pleċir sesswali flok ħassiba u waqqafha milli tkompli teraq fil-problemi. Il-qorti qalet li għalkemm it-tfajla kellha qarfien tal-ħajja kellha id-driett li ma tiġix korrotta ulterjorment. Kien għalhekk li konfermat is-sentenza ta' 8 snin ħabs waqt li ordnat id-divjet tal-ismijiet tal-persuni kollha involuti fil-każ.